Ninsabu frustrati għaliex għandna sistema mfarka li qed tixħed il-ħtija fuq il-vittmi l-aħħar każ traġiku ta' violenza li seħħ fil-Marsa ifakkarna fit-teddid qawwi li affaċċjaw persuni fid-djar tagħhom fejn saħansitra ma jkunux siguri fil-ken ta' darhom stess. Sostna dan il-lobby Malti ta' nisa b'reazzjoni għal każ li seħħ is-sibt wara nofsinhar fil-Marsa fejn tifla ta' 12-il sena sofrit 17 il-daqqa ta' sikkina mis-sieħeb tomma. It-tifla preżentament għadet tissilet bejn ħajja u mewt fil-waqt li oħta ta' 15-il sena sofrit ġrieħi gravi f'idejha. Huhom ta' 14 spiċċa sofra xokk qawwi sforzi trauma li ra quddiem għajnejh. Il-Women's Lobby saħaq illi dan l-inċident wera t-teddida li għaddu minna diversi bniet u nisa fis-soċjetà tagħna na fil-waqt li ġie spjegat li huwa allarmanti il-fatt li l-aggressur ta' 43 sena minn Bormila kien diġà tressaq il-qorti akkużat illi qeddet kemm l-issieħba kif ukoll il-binta. Madana kollu, għaliex allegatament il-vittmi beżaw għażlu illi ma jiġdux kontrih. Il-Bormlis kien ġie liberat minn kull akkuża fil-waqt illi il-lobby jiddeskrivi dan bħala każ illi jikxef l-urġenza ta' tibdil fil-framework legali ta' pajjiżna sabiex ikun verament wieħed intis illi għajn u jagħti sosten lill-vittmi. Fil-waqt illi ntqal li ħafna drabi vittmi ta' violenza domestika jibżaw jiġdu, iżda xorta waħda jkunu jinsabu f'sitwazzjoni disprata. Għal-qasant il-Women's Lobby insista li l-maġistrati għandhom aktar jiffukaw fuq kif se jkunu qed jgħinu lill-vittmi u li jekk dawn jibżaw jiġdu għandhom jipproġetu xorta waħda bil-każ. Intant, il-Pulizija tkompli tinvestiga l-każ bil-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxak qed imexxi l-inkjesta maġisterjali.